B'investiment ta' €1,000,000 ġie inawgurat proġett ta' aktar minn 3,000 panella li jiġġeneraw l-enerġija mix-xemx. Dan l-investiment sar mill-kumpanija privata PowerEasy, sussidjarja tal-Grupp Vassallo, u ġiet inawgurata mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli. Il-proġett sar fuq art li kienet tintuża għal sit tal-konkrit u issa b'dawn il-panelli qed ikun iġġenerat elettriku għal 570 residenza. Il-kap eżekuttiv tal-Grupp Vassallo qal kif dan il-proġett qed isir fil-75 anniversarju mit-twaqqif tal-kumpanija. Bit-tlestija ta' dan il-proġett ta' 1.3 megawatts, il-grupp tagħna qed iżid il-produzzjoni tiegħu ta' enerġija nadifa għal 2.3 megawatt. Dan qed ikompli l-impenn tagħna favur l-ambjent li tant għandna l-qalbna. Iċ-chairman ta' PowerEasy qal kif dan l-investiment qed jgħin lill-ambjent. 3,000 pannella tax-xemx illi ħajġġeneraw biżżejjed enerġija biex tissupplixxi aktar minn 600 familja. Dan il-proġett għalina huwa proġett fejn ħadna gost nagħmluh, imma mhux talli ħadna gost nagħmluh qegħdin ukoll nikkontribwixxu lejn l-ambjent. Min-naħa tagħha il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif din hija triq il quddiem għal pajjiżna u d-diversifikazzjoni fin-negozju hija kruċjali. Din hija t-triq li pajjiżna qiegħed jieħu u aħna bħala gvern kommessi li nibqgħu nagħtu l-appoġġ kollu meħtieġ biex naslu nilħqu l-miri tagħna fejn nassiguraw il-kompetittività tal-kumpaniji tagħna imma fl-istess ħin naraw li nipproteġu l-ambjent ta' madwarna.